kif ma tistħux mill-poplu Malti, ġurnata sewda għal Malta. Dawn huma biss ftit mill-barax ta' kummenti negattivi li jiddominaw il-paġna uffiċjali tal-Midja Laburista fuq Facebook wara li t-tnejn ġie ppubblikat artiklu dwar l-approvazzjoni tal-emenda li se ddaħħal l-abort f'pajjiżna. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One News baqgħet taħbi li din hija emenda tal-abort, iżda għażlu jirreferu għaliha bħala emenda favur il-ħajja u s-saħħa tal-mara meta tkun f'periklu. Dan il-post fuq il-medja soċjali ġibet għexieren ta' reazzjonijiet fejn jidher biċ-ċar li l-poplu Malti u Għawċi huwa iddiżappuntat u jħossu tradut mill-Partit Laburista wara li fil-Parlament it-tnejn filgħaxija ivvota favur din l-emenda tal-abort. Ħafna persuni qalu li issa il-pajjiż tilef ruħu. L-abort jibqa' qtil tal-innoċenti. Jekk tgħaddi din il-liġi, dan il-pajjiż ħajkunu spiċċawlu il-valuri. Barra minn hekk oħrajn qalu li din l-emenda hija vaga wisq għaliex jekk tgħaddi din l-emenda hemm possibilità li wieħed ikun jrid l-abort għal raġunijiet ta' saħħa mentali li hemm kura għaliha. Bosta fakru li din ma kinitx fil-manifest elettorali u għalhekk dan ifisser li l-Partit Laburista għarraq bil-poplu Malti u Għawċi sabiex jixtri aktar voti fejn bosta esprimew id-dispjaċir tagħhom li jivvutaw Labour fl-elezzjoni ġenerali. Robert Abela qed jibqa' jwebbes rasu dwar din l-emenda anke wara li diversi professjonisti mediċi esprimew li din il-liġi se toħol ilhom aktar diffikultajiet fix-xogħol tagħhom. Iżda il-Prim Ministru jidher determinat li jdaħħal l-abort f'pajjiżna u jmur kontra l-maġġoranza tal-poplu.